Il-kelma tal-Alla hija l-verità u nvendruha l-verità kif inhi kif tinterpreta l-Knisja. Mela qed ngħid isma' għandna nies li huma nsara li jinterpretaw il-kelma tal-Alla kif huma, allura nibdew nagħtu widen għall-opinjonijiet tal-bniedem u mhux għall-kelma. Però mbagħad għandna persuni li xi drabi jeżistijej ipoġġulna argumenti qudiemna, ipoġġulna ċirkustanzi u realtajiet fejn ilna l-insara u nenfasizza l-insara xi drabi ġellulna nemmnu illi huwa ħafna ħjar jekk nagħtu widen li jgħidu huma milli jekk nagħtu widen għal dak li l-kelma tal-Alla tgħallem. Jew inkella insibu persuni li jgħidulna isma' ċerti realtajiet huma veri għalikom illi temnu fl-Iskrittura. Però mhumiex veri għalina li ma nemnux fl-Iskrittura. Fejn naf jien? Jekk intom temnu fl-Iskrittura, allura temnu li Ġesu fl-Ewkaristija, però aħna li ma nemnux fl-Iskrittura ma nemnux li Ġesu fl-Ewkaristija. Jistgħu jaqbdulna fuq affarijiet oħrajn. Intom li temnu fil-kelma tal-Alla temnu fuq il-qudusija tal-ħajja, allura temnu li pereżempju l-abort huwa dnub, l-abort ma jistax isir, imma lina li ma nemnux fil-kelma l-abort jista' jsir. ċirkustanza oħra tista' tkun jgħidulna intom li temnu fil-kelma tal-Alla, emnu kemm tridu li żwieġ jibqal dejjem. Imma aħna li ma nemnux fl-Iskrittura, ma nemnux li żwieġ jibqal dejjem, nemnu li żwieġ tista' tħollu inti, għax huwa sempliċement kuntratt legali, allura tista' tiddivorzja. Irnoqdu attenti eżistiji. Aħna l-insar irnoqdu attenti qudiem dawn l-argumenti. Ma nħallu l-ħadd iġenna nemnu illi hemm żewġ veritajiet. Il-verità hija waħda. Ma teżistix verità li fil-kelma tal-Alla għal min jemmen u għal min ma jemmenx il-verità hija xort oħra. Għax meta nisimgħu daw it-tip ta' argumenti, faċilment anka minnu nisran jibda jistaqsi imma huwa vera, imma jiena allura ħanimponi dak li jiena nemmen fih fuq ħaddieħor, ħaddieħor ma jistax ikollu dritt differenti minn dak li jien nemmen fih. Jekk il-kelma tal-Alla verità eżistijaj, l-ewwel ħaġa mhuwiex inti jew jien jew il-Knisja li nimponu xi ħaġa, hija l-verità li timponi lilha nfisha fuq il-bniedem. Hija l-verità li tpoġġi lill-bniedem fiċ-challenge. U aħna għaddejja tal-verità, ħadd minnha huwa manipulatur tal-verità. Mela noqogħdu attenti, ma teżistix verità li min jemmen mod u min ma jemmenx hemm xi verità oħra. Dik hija gidba. Ħafna drabi dan huwa l-messaġġ li jingħata minn uħud. Pereżempju xi ħadd jgħidlek isma'. Intom il-Kattoliċi ma taqblux mad-divorzju għax il-kelma tal-Alla hija kontra. Tiddivorzjawx. Imma ħalli ħadd ieħor, ħalluh ħatuh id-dritt li jista' jiddivorzja. Issa qed ngħidin għal minnu Kattoliku mhux għal mhux Kattoliku. Minnu Kattoliku jista' jibda jirraġuna u jgħidlek isma' dina vera nemmen fiha jien, imma min ma jemminx għalfejn għandi nimponi l-fidi tiegħi fuqu. Huwa argument żbaljat eżisti. Għax assolutament mhijiex hekk. Jekk int Kattoliku nisrani konvint int minn int li temmen li din hija verità, ma teżistix verità li għalik u għal ħadd ieħor hija differenti. Il-verità hija waħda. Noqdu attenti eżistijaj, għax jekk aħna neħtlu f'dawn it-tip ta' raġunamenti, allura Ġesu jaħbina. Mhix vera. Ġesu rina dil-imħabba u l-verità. Għax Ġesu ma rrinix verità li qiegħda għal xi wħud imma mhix għall-oħrajn. Ġesu ġie għal kulħadd. Il-verità tiegħu mhijiex biss għal min jemmen. Il-verità tiegħu hija wkoll għal min ma jemmenx, issa min ma jemmenx jista' jiġħadha. Però ma nħallux min ibella inna jew wisqar nikkonvinċu lilna nfusna li isna aħna qed nimponu xi ħaġa fuq ħadd ieħor għax mhijiex hekk. Maħbub minn tiegħi. Min ma jemminx jista' jara b'dan il-mod u mhux qed nindaħallu kif għandu jara. Però ma jippruvawx jikkonvinċi lil eżistijaj u ma nikkonvinċux lilna nfusna li qisna għaliex aħna nistqarru dak li aħna nemnu li tallimna l-kelma tal-Alla isna qed nimponu fuq ħadd ieħor. Le, il-verità hija waħda, ma tistax ikonna verità lina l-Kattoliċi u għal ħadd ieħor din mhijiex verità. Jekk inti temmen tassew f'Ġesu Kristu li dik il-verità, din mhix verità għalik li int Kattoliku, hija verità għal kulħadd. Hemm min arafa, hemm min ma rafiex. Imma x'hemm min ma rafiex
Ma nistgħux ngħidu din mhix verità. Melek Ġesu imur lura u jgħidilna, niftakru fl-Antik Testament Malakija jgħidilna id-divorzju jinnobodu. Alla jobod id-divorzju. Jekk Ġesu kellimna ħafna ċar anka fl-Evanġelu li huwa kontra id-divorzju, Ġesu juhu l-pjan ta' żwieġ għall-bniedem kif kien fil-bidu, raġel u mara ħalaqhom u dak li Alla m'għandux jifirdu l-bniedem, din mhix verità għall-Kattoliċi. Il-kelma Alla mhix hemm għall-Kattoliċi, hemm għall-bniedem. Il-Kattoliku huwa dak li laqagħha u jrid isir għaddej tagħha biex ikompli wassala lill-bnedmin kollha. Il-punt li nixtieq nagħmel huwa dan. Tħallu l-ħadd jikkonvinċikom illi l-verità tal-kelma Alla qedem għal min jemmen, imma mhix qedem għal min ma jemmenx. Li qed nenfasizza llum hija l-konvinzjoni li aħna l-Kattoliċi għandu jkollna maħbubin tiegħi. Li dak li l-kelma Alla turina hija verità u dak li l-kelma Alla turina hija l-aħjar għal bniedem. Mhux l-aħjar għal min jemmen, hija l-aħjar għal bniedem. Issa jista' jkun li hemm bnedmin li mhumiex se jilqawha, kif ġara u kif jiġri. Però ma jfissirx li għax hemm ma jilqajx aħna nemmnu illi dik mhix verità lihom, dik il-kelma Alla mhijiex għal kulħadd. L-eżis tiegħi irid ikollna konvinzjoni ċara fil-qalb tagħna li dak li jgħidilna Ġesu fil-kelma tiegħu huwa vera, huwa għal ġid tagħna u għal kulħadd. Xi drabi jista' jiġri l-neżistin ngħaddu mir-realtajiet li aħna nistaqsu anke bħala nsara Kattoliċi ma ngħid tassew li tgħid il-kelma Alla u l-aħjar għalija u verità. Għax xi drabi ċ-ċirkustanzi ta' ħajti jistgħu juruni bil-maqlub. Pereżempju, tassew li jiena nibqa' fidil lejn marti u lejn żewġi kif jitlob minni Ġesu minkejja s-salib trid inħaddan. Jekk iż-żwieġ tiegħi huwa żwieġ validu. Tassew li dik il-kelma għandi nemmina u għandi ngħixha jien. Meta donni li kieku kelli naqbad niddivorzja jew nidħol f'adulterju, ħajti tkun aħjar. Jiġu dawn il-mistoqsijiet eżistijaj. Jiġu ċirkustanzi fil-ħajja tal-bniedem li ġeluk tistaqsi x'inhu l-aħjar, jien li n-nisrani qed ngħid mhux minn ma jemminx, li nimxi fuq il-kelma jew li nimxi fuq dak li ċirkustanzi juruni huma kollha provi kbar ta' fidi eżistijaj. Li forsi ħafna mill-insara ma jridux jgħaddu minnhom. Provi jibsa. Kien hemm mara li għaddit minn dir-realtà eżistijaj li hija l-Madonna f'riġlejn is-salib. Marija għamlet kelma li qallilha l-Anġlu Gabriel mingħand Alla li dan Ġesu kellu jiret it-tron ta' David missieru. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Però din il-kelma donna ma saħħitx, din il-kelma f'mument minnhom donna kienet gidba. Għaliex fuq is-salib Marija ma tarax is-saltna bla tmiem, ma tarax fuq it-tron ta' David missieru l-Kristu, imma tarax fuq ewda. X'tagħmel Marija? Tiddubita il-kelma ta' Alla li rċevit, tgħid li mhijiex vera? Tiġħadha? Jew tibqa' temmina waqt li tibqa' fis-salib. Ċertament mhijiex faċli. Minnu fis-salib jaf x'jiġifieri. Għax il-kelma ta' Alla stess hija li ssalbek. Il-kelma ta' Alla stess li żommok xi drabi hemm. Però min jibqa' marbut mal-kelma eżistijaj jara l-qawmien. Min jibqa' marbut mal-kelma jara a way out kif rat Marija. Min jitlaq il-kelma biex jagħmel fattieħ, biex jagħmel dak li jaħseb li l-aħjar, għal ftit momenti jista' jkun li jħossu aħjar, imma ndulhom gran se jitkisser. Meta l-bniedem joħodha kontra l-kelma ta' Alla, il-bniedem jitkisser. Jekk il-bniedem joħodha kontra l-kelma ta' Alla billi jdaħħal l-abort, billi jdaħħal id-divorzju, il-bniedem ikisser l-istess soċjetà u l-istess familja. Din hi verità, temmina jew ma temminix. Soċjetà mingħajr Alla issir soċjetà kontra l-bniedem. Soċjetà mingħajr il-kelma ta' Alla issir soċjetà kontra l-istess bniedem. Soċjetà li mhix mibnija fuq il-kelma ta' Alla hija soċjetà li tħott u tkisser id-dinjità tal-bniedem. U allura eżistijaj anke fiċ-ċirkustanzi li qegħdin ngħaddu bħalissa minnhom f'Malta, f'dibattiti tant nisimgħu dwar il-kwistjoni tad-divorzju.
qed ngħid għalina l-insara Kattoliċi. Noqogħdu attenti x'qed nisimgħu, ikun min ikun. Noqogħdu attenti min jipprova jmexxina, ikun min ikun. Noqogħdu attenti x'jippruvaw ibellawna, ikun min ikun. Noqogħdu attenti minn min jipprova jinqeda b'ċirkostanzi, ikun min ikun. Bħala insara Kattoliċi, aħna msejħin eżistijaj illi nkunu fidili għal dak li hu twemmin tagħna. B'konvinzjoni li dak li l-mulej jitlob minna u l-aħjar għalina, għax jista' jkun li ma nemnuwix. B'konvinzjoni dak li l-mulej jitlob minna mhux l-aħjar għalija xi nemmen u l-aħjar għall-bnedmin kollha. Għax Alla ma ħabx il-Kattoliċi, Alla ħabb il-bniedem. Il-kelma tiegħu mhix għal min jemmen, il-kelma tiegħu hija l kulħadd. Issek aħna li għal-qajnija u emmennija din ħaġa niddubitawha. Jekk il-melħ jaqta' min se jagħti t-toma? Min diġà maqtuħ? Irrifletti fuqha din hija u jekk tagħmel dan il-mulej istem.